Is-sistema ġdida tal-punti tas-sewqan jidher li intlaqgħet tajjeb ferm il-pubbliku. Qabel, is-sistema kienet torbot biss lis-sewwieqa l-ġodda l-ewwel 3 snin minn mindu jġibu l-liċenzja, iżda mill-ewwel ta' Diċembru din infirxet għas-sewwieqa kollha. Din is-sistema hija maħsuba biex toħloq kuxjenza akbar dwar is-sigurtà fit-toroq ta' pajjiżna. One News tkellem ma' numru ta' persuni li stqarru li huma favur din is-sistema ġdida. Buħud jgħidu li din is-sistema ta' punti tas-sewqan kellha tiġi estiża snin ilu. Fil-fatt let's face it, barra minn Malta ilha żmien u hi ħaġa li tgħin f'dak li huwa kontroll. Però jibqa' xorta waħda ir-responsabilità taċ-ċittadin li jħoss li għandu biex ngħidlek magna f'saħħitha taħt saqajh li tista' tagħmel ħsara ħadd ieħor. Taqbel? Żgur li naqbel. Żball għandu barrejla hekk anzi. Bil-maġġoranza ta' dawk li kellimna jemmnu li s-sistema ġdida ta' punti tas-sewqan se tkun qed tagħmel it-toroq Maltin aktar siguri u li se jkunu qed jonqsu l-inċidenti. Naqbel ħafna. Għala. Biex joqgħdu aktar attenti. Ħalli ma jkunx hawn iktar inċidenti u kulħadd iżomm il-dik tiegħu. Naqbel ukoll jiena. Għax hawn ħafna traskuraġni jew joqgħdu aktar attenti. Dak kollox. Jien naqbel ħita għax wis u wis traskoraġni ħita sewqan. Vera saġerat. Forsi jitgħallem il-poplu tmislu l-but. Is-sewwieqa jistgħu jakkumulaw sa massimu ta' 12 punt f'sena sħiħa fuq diversi kontravenzjonijiet ta' traffiku. Jekk dan l-ammont jintlaħaq, is-sewwieq jitlef il-liċenzja għal xahrejn. 12 punt huma validi għal sena. Għaldaqstant, kwalunkwe ammont ta' punti li jingħata xufier jitneħħew mal-bidu tas-sena ta' wara.